Il-Qorti tal-Appell konfermat sentenza fejn il-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia instabet ħatja li malafamat il-preżentatur Manuel Kuxkiri. Għalhekk għandha tħallas 950 euro f'kumpens. Il-każ imur lura l-1999 meta f'artiklu li der f'The Malta Independent hija referi tal-Kuxkiri bħala Mr. Evil. Akkużatu li l-istil tiegħu huwa simili għal dak li wassal għall-antisemitiżmu u li għandu aġenda ta' sedizzjoni. Wara l-instabet ħatja mill-ewwel qorti Caruana Galizia appellat, iżda sentenza kienet ikkonfermata. Żagħżugħ Karkaris li kien arrestat bi żball irid jingħata 150 euro b'kumpens mill-Kummissarju tal-Pulizija. Dan wara li l-Qorti Kostituzzjonali konkludiet li drittijiet tiegħu kienu inkisru. Il-każ imur lura l-2013 meta Daryl Luke Borch kien tressa l-qorti mixli li wettaq hold-up. U kien wieġeb mhux ħati iżda baqa' arrestat sakemm Robert Gregg tressa l-qorti u ammetta li wettaq is-serqa. L-avukati tiegħu se jappellaw is-sentenza quddiem il-Qorti Ewropea minħabba li qed isostnu l-kumpens mogħti huwa żgħir għal dak li għadda minnu iż-żagħżugħ. Mara ta' 28 sena ma nstabitx ħatja li abbużat minn tifla ta' 16-il sena. Mill-investigazzjoni rriżulta li t-tifla kienet għadha ma qalitx lill-omma bl-orjentazzjoni sesswali tagħha u kien għalhekk li meta l-om rat li żewġ persuni jitbewsu fil-karozza inħasdet u għamlet rapport. It-tifla konfermat ukoll li l-mara ma kienx l-ewwel maħbuba tagħha. Il-Maġistrat Audrey Demicoli qalet li dak li ġara bejn iż-żewġ persuni ma setax jitqies bħala offensiv. Il-qorti qalet ukoll li f'dan il-każ ma saret l-ebda korruzzjoni e kif il-minorenni kellha diġà esperjenza ta' relazzjoni ma' persuna oħra tal-istess sess u kienet konxja minn dak li kienet qed tagħmel. L-avukat Andy Ellul der f'isem l-akkużata.